Fil-lejl ta' bejn 12 u 13 ta' Awwissu, wieħed għandu l-opportunità jara x-xita ta' kwiekeb. Dan il-fenomenu, magħruf bħala l-Perseidi jew id-dmugħ ta' San Lawrence, din is-sena huwa l-iktar viżibbli fis-sigħat bikrin ta' 13 ta' Awwissu. Tkellimna ma' Aleksej Paċ, il-President tal-Għaqda Maltija tal-Astronomija, li spjegalna kif dawn il-kwiekeb feġġejja fil-verità huma xi ħlief ġebel żgħir fl-ispazju li jidħol fl-atmosfera tad-dinja. Meta id-dinja tkun għaddejja tiddur madwar ix-xemx, tinserta tgħaddi mit-triq ta' waħda minn mijiet ta' kometi li hemm iduru madwar ix-xemx ukoll. U allura jiġri li biċċiet żgħar u partiċelli li tkun ħallet wara l-kometa jidħlu fl-atmosfera tad-dinja jsiru jaħarqu ħafna minħabba l-friction u jiffurmaw dak li ngħidulhom l-istrel feġġejja. Sabiex wieħed ikollu veduta aħjar tal-kwiekeb feġġejja, huwa suġġerit li jsib post bl-inqas dawl artifiċjali possibbli. F'dan il-lejl, dilettanti tal-astronomija jinġabru f'postijiet bħal ħrax tal-mellieħa jew l-imtaħleb fejn ikunu jistgħu jsegwu dan il-fenomenu. F'dawn il-postijiet fil-ħinijiet indikati, wieħed ikun jista' jara sakewba feġġeja fil-minuta, kif ukoll faxxa ta' kwiekeb madwar is-sema magħrufa bħala Triq ta' Sant'Anna jew il-Milky Way.